L-iffirmar tal-ftehim kollettiv tat-tobba kien sar 4 xhur biss qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2008. Żewġ ex-ministri u l-Ministru ta' issa tas-Saħħa ikkritikaw dan il-ftehim. L-ex-Ministru tas-Saħħa Luis Degwana qal li ma qabilx mal-aħħar abbozz tal-ftehim kollettiv u li kellu jbaxxi rasu minħabba dawk li sejjaħ bħala ordnijiet li ngħata minn fuq nett. Dan ikkonfermaw ukoll il-Ministru tas-Saħħa ta' warah John Dalli. Il-Ministru ta' issa Joe Cassar sejjaħ dal-ftehim bħala wieħed one way u li fih klawżoli tad-daħk. F'intervista li saritlu fuq il-programm Sfera fuq Favorite TV, il-mexxej Laburista Joseph Muscat iddeskriva dan il-ftehim u l-mod li bih imbuttaħ Lawrence Gunzi dak ta' ftehim storiku bħala a white lie, jiġifieri gidba għal bżonn. U ġifieri għandna 3 Ministri tas-Saħħa, kellna l-ewwel il-John Dalli. Mbagħad kellna l-Joe Cassar u issa Luis Degwana illi qalu li ftehim illi rrid Lawrence Gunzi li qalu li hu storiku kien skont huma r-rovina tal-qasam tas-saħħa. Dik hija a wild promise, dik hija an institutionalized wild promise. Joseph Muscat irrefera għal dawk l-istudenti li għal xi raġuni oħra mhux qed ikomplu bl-istudji tagħhom. Jien naħseb li irid ikun hemm iktar tħeġġiġ biex it-tfal kollha jibqgħu għaddejjin l-iskola kemm jista' jkun. Sa mhux kulħadd jispiċċa l-università ta' ġifieri. L-MCAS hija karriera ta' suċċess, l-ITS hija karriera ta' suċċess, higher secondary suċċess, junior college suċċess. Il-mexxej Laburista qal li rridu nsaqsu għalfejn ħafna studenti mhux qed ikomplu bl-istudji tagħhom u qal li waħda mir-raġunijiet ewlenin hija l-faqar fejn hawn familji li llum il-ġurnata mhumiex ilaħqu. Kawża ta' hekk jeżistu sitwazzjonijiet fejn ġuventur u tfajliet jifqu mill-iskola biex joħorġu jaħdmu ħalli jgħinu lill-ġenituri tagħhom. U għalhekk jien niġġustifika totalment l-idea tal-istipendju. Għax dak il-ftit stipendju jien naf kemm jiswa biex l-istudent mhux biss itħajru jibqa' jistudja, imma jista' jagħmel differenza f'ħajtu jew ħajjitha. Il-Gvern innaqqas il-budget allokat lill-Università u b'dan il-mod naqsilha ir-riżorsi biex taħdem. Joseph Muscat qal li fl-edukazzjoni terzjarja l-istudenti rid ikollhom aktar għażla. Fil-każ ta' taħriġ fi snajja, Joseph Muscat qal li hemm bżonn ta' koordinament bejn l-industrija u l-edukazzjoni u li nippromovu dawk is-snajja li hawn domanda lihom. Dwar l-elezzjonijiet tal-KSU fl-Università ta' Malta, Joseph Muscat qal li fil-waqt li kien ammont rekord in-numru ta' studenti li ħarġu jivvotaw, jibqa' l-fatt li 2 minn kull 3 ma ħarġux jivvotaw. Qal il-fatt li r-riżultat ta' din l-elezzjoni kien viċin ħafna ikisser l-idea li fost studenti universitarji hemm biss tip wieħed ta' idejat. Naħseb id-demokrazija parteċipattiva għandek tkun waħda proporzjonali li kulħadd ifhimni għandek maġġoranza u għandek minoranza. Imma l-minoranza ma tistax tgħidha inti ma tuħux sem. Naħseb li s-sistema kif kien hemm diskussjoni kemm il-darba ma qatt ma jidher li wasal l-affarijiet għandha tkun waħda proporzjonali.